Ġie mniedi l-proġett Culture on Wheels b'kontribuzzjoni ma' ILS Malta Plus fejn għandu lan li jagħmilha aktar faċli għal persuni li għandhom diffikultà ta' mobilità sabiex iżuru postijiet kulturali fil-Gżejjer Maltin. Il-moħ wara dan il-proġett kien Joe De Bono, attur komiku u kittib magħruf fuq il-medja soċjali, partikolarment fuq it-televiżjoni, speċjalment għal karattru popolari ta' James Bondin. Huwa kellu għal qalbu l-kultura Maltija u dejjem kien jorganizza attivitajiet kulturali. Joe De Bono marad bl-ALS f'Marzu tal-2020, iżda din il-kundizzjoni ma fixklitux milli jikkontribwixxi għal benesseri tas-soċjetà. F'bost okkażjonijiet Joe uża wkoll il-medja soċjali biex jaqsam arfin dwar din il-kundizzjoni u fl-istess ħin serva ta' ispirazzjoni biex jgħin lil persuni oħra li għaddu minn xi forma ta' tbatija fil-ħajja. Waqt attività li ġiet organizzata ġewwa l-imdina ingħata ġieħ mistħoq lil Joe De Bono fejn il-familja u ħbieb ta' Joe tkellmu dwar ir-rieda li kellu li jkompli jgħin lil ħaddieħor għalkemm fis-siġġu tar-roti. One News tkellem ma' Luisa Aġus li tagħmel parti mit-tim ta' Culture on Wheels dwar il-benefiċċji ta' dan il-proġett innovattiv għal Malta. Dal-proġett kien imniedi kien maħsub minn Joe De Bono li meta sapruh bil-marda tal-ALS u qiegħed ġew wheelchair u kien gwida turistiku. Ġitu l-idea illi nies li qegħdin fuq wheelchairs fuq siġu tar-roti m'għandhomx aċċess għall kultura Maltija u rrid joħloq dal-proġett fejn hu jiggwida joħloq tours għal dawn in-nies li jkunu fil-wheelchair. L-idea tiegħu kienet illi jmexxihom hu, però sfortunatament u il-vuċi tiegħu marret lura allura ma setax. Bjorn Formosa, l-fondatur ta' ALS Malta Plus, sema kemm hu kburi b'dan is-servizz ġdid li qed jingħata fil-komunità u saħaq dwar il-bżonn li l-ALS Malta Plus tibqa' tiġi mejjuna sabiex tkompli tejjeb il-ħajja tan-nies bħal dak li ried Joe De Bono. Inizjattiva ġdida oħra ta' ALS Malta Plus li għandna ferma għadna kuntenti li ħankomplu fuq il-ħolma ta' Joe huwa proġett li għati l-possibilità u l-aċċessibilità l-kull minn għandu wheelchair li xorta jżur Malta u jżur il-wir storiku li għandna ġewwa pajjiżna u aħna bħala ALS Malta Plus ħankomplu nippuxxjaw, niffinanzjaw, nissapportjaw dan il-proġett Culture on Wheels li kien tant tal-qalb Joe De Bono. Fl-aħħar Luisa Aġus stennet billi qalet li t-tim kollu ta' Culture on Wheels iridu li l-ħolma li kellu Joe De Bono issir realtà. Saqsejtni fuqi, jiena kont ħabiba kbira ta' Joe, ħadimna ħafna flimkien, ħadimna 40 sena flimkien, naf li dik kienet ħolma tiegħu u jiena u membri tat-tim l-oħra irridu li dil-ħolma ta' Joe isseħħ. Għal aktar informazzjoni dwar dan il-proġett, wieħed jista' jibgħat email fuq cultureonwheels@alsmalta.org.